Disa immigranti irregolari ma ngħatawx il-ħelsien mill-arrest wara li tresqu l-qorti akkużati li pparteċipaw f'Rewwixta li saret nhar it-tnejn filgħaxija fiċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħal Kirkop. Huma ġew mixlija wkoll li qeddew u fixklu lill-pulizija minn xogħolhom u li għamlu ħsara volontarja fl-istess ċentru. Il-pulizija qalet li l-każ seħħ għall-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija meta diversi membri tat-taqsima tar-Rapid Intervention Unit kellhom jintervjenu biex jikkontrollaw Rewwixta li nqalet bejn 10 immigranti irregolari li kienu qed jinżammu fil-post. Qalet li matul ir-Rewwixta saret xi ħsara fil-post. Id-diviża mmexxija mill-avukati Helga Budiġiġ de Bono u Mario Budiġiġ talbu għal ħelsien mill-arrest wara li argumentaw li l-akkużati diġà qed jinżammu f'detenzjoni. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Charlotte Kurmi oġġezzjonata għal din it-talba minħabba l-gravità tar-reat u spjegat ukoll li apparti d-disa li deru quddiem il-qorti jonqos Palestinjan li se jitressaq iżjed il-quddiem minħabba li jinsab rikoverat fl-isptar Mater Dei. Dan wara li r-raġel ġarrab ġrieħi ta' natura gravi peress li kellhom isirulu xi punti fuq in-naħa ta' wara ta' widintu. Ingħad li r-raġel indarab wara li allegatament ma bdiex l-ordnijiet sabiex issir tfittxija fuqu u kien ukoll aggressiv fil-konfront tagħhom. Fil-qorti wieħed mill-immigranti li kien assistit permezz ta' interpretu għalhekk jinżamm arrestat kien se jikkawża problemi fil-familja tiegħu għax martu u wliedu jinsabu barra mid-detenzjoni. Il-Maġistrat Jana Mikallef Stafraċ ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest minħabba raġunijiet sottomessi mill-prosekuzzjoni u sabiex l-akkużati ma jinfluwenzaw xhieda li huma residenti fiċ-ċentru. Hekk kif intemet is-seduta, id-disa akkużati nħarġu mill-binni tal-qorti skortati minn ammont sostanzjali ta' pulizija. Minn hawn l-akkużati ttieħdu l-faċilità korrettiva ta' Kordin taħt sigurtà massima tal-Special Intervention Unit tal-Pulizija.